Lejla tajba ħbibti, fi Franza Juventus jgħelbu lil Nantes bl-iskor ta' 3-0. Logħba valida mit-tieni leg tal-play-off tal-Europa League li bis-saħħa ta' din ir-rebħa Juventus għaddew bl-aggregate ta' 4-1 wara li nfakkarkom li fl-ewwel leg ġo Turin kienu ġew 1. B'hekk issa fl-ottavi di finali Juventus jistgħu jaffrontaw timijiet tipo l-Arsenal, Real Sociedad, Freiburg, Feyenoord, Ferencváros, dawn uħud mit-timijiet. Imma rigward Polozowek dik issa nistennew sal-jum tal-ġimgħa għax dan il-video qed nirrekordjah ftit tas-sigħat wara l-logħba u niġi għall-partita fejn nnifisha nistgħu ngħidu li jekk ikolli nagħti titlu lil dan il-video insemmih Di Maria Show. Di Maria li skurja it-tliet goals tal-logħba, Di Maria li kellu intuizzjoni kbira, għajn fuq il-ballun, veloċità, nista' ma naqafx insemmi affarijiet. Kien is-superstar u naħseb li din hija l-aħjar logħba kemm ilu plejer tal-Juventus. Nirringrazzja t-Tazza tad-Dinja li ġiet għax irriġenerat lil dan il-plejer illi mindu rebaħa mat-tim nazzjonali ta' pajjiżu huwa plejer trasformat totalment għall-opposta sieħbu fit-tim Paredes ma dik hija Brekid. Juventus li in ġenerali inni ma nara Juventus din il-prestazzjoni fl-Ewropa għal minn zemzem kif tgħid l-espressjoni Maltija. U kienet ukoll waħda mill-aħjar prestazzjonijiet l-offra it-tim Juventin tul dan l-istaġun. Nafu hemm ħafna tlajja u nżul problemi barra l-ground, ma rebħiet bħal dawn jagħtu kuraġġ taffronta l-logħb tal-ġejjieni. Nista' ngħid jiġifieri sa 80 minuta Juventus kienu f'kontroll assolut tal-logħba huwa minnu li l-Franċiżi kienu jilagħbu għal ħinijiet twal baxx għall-plejers wara tkeċċija ta' wieħed mid-difensuri tagħhom li qajmet kontroversja wkoll għax anke wara l-partita il-coach tagħhom qal li kienet deċiżjoni severa ta' referi, però ir-regola tgħidlek illi jekk plejer jostakola dak li jkun goċar kif kien f'dan il-każ, referi ma kellu l-ebda triq oħra ħlief juri l-karta ħamra diretta kif fil-fatt huwa għamel. Mela, niġi biex nagħti ftit tal-Paġelli dik kienet kif qed waħda mill-aħjar prestazzjonijiet. Nibda bil-goalkeeper Pollak Szczesny li inti ħsibta da tista' tgħid sa 80 minuta qatt ma kien impenjat. Mbagħad ma tlita b'xejn kellu ġie saves imma il-Franċiżi jekk tista' jiddaħlu fil-logħba daħlu tard ħafna. Id-difiża magħmula minn tlieta kif ngħid bħas-soltu mill-lemin għax-Xelluk, Danilo l-kapten u ħaqqu l-faxxa ta' kapten jiġifieri bla dubju di 6.5. Bremer li forsi fil-bidu kien naqra l-għaxk ma' ħin wara s-solidità tiegħu 7 u Aleksandru 6.5 ħasra li tellef gowl Ġergel Vlahovic. Fil-midfield mill-ġdid mill-lemin għax-Xelluk Deċilju 6.5 kien mhux wieħed mill-plejers favoriti tiegħi kif dejjem nistqar imma jagħti prestazzjonijiet dal-aħħar suffiċjenti li ġie mibdul minn Cuadrado li ħaqqu 6 wara l-logħba tal-lejla
Faġġjoli li wara forsi l-aħħar insikurezzi li wara illum wara li huwa plejer ta' stoffa f'opinjoni tiegħek u 6.5 jekk mhux 7 u anke Allegri faħru ħafna wara il-logħba. Locatelli 6.5 oħra, plejer li iktar kull ma jmur qed joqgħod mal-Juventus huwa leader u xi ħaġa toġobni fih dejjem jistqal li huwa Juventin għal dik tgħin iktar il-kawża tat-tim għax tiġġieled iktar għall-flok. Rabiot 6, Rabiot ħasra li tilef dak il-ballun bir-ras għax kien ikun penġut fix-xibka, kienet tkun iġġelasa fuq il-kejk il-lejla. Kostic 6.5, Kostic illi xxutti ħafna, sfortunatament dal-plej ma tantx jikkonkludi, ġifieri ma tantx iskurja nkun iktar ċar. Li mbagħad ġie sostitwit minn Ealing Junior lejn l-aħħar. Quddiem Di Maria bla dubju hemm dubju wara kemm huwa plejer ġenjali bil-ballu, mhux ħankompli iktar tifħir ma fil-verità ħaqqu. Kien li naħseb kien iktar plejer diżappuntanti tal-logħba 5 li ġie sostitwit minn Vlahovic li ħaqqu 6 kif qed aktar qabel Vlahovic kellu ċans ta' gowl li nnegajulu li telefulu ġifieri Aleksandro ħaraqni ħafna fil-logħba kull darba jrid jgħaddi minn ġol plejer, jaħseb li n-nies huma fantażmi, dik xi ħaġa li ma stajtx nifhem xi prova jagħmel. U Allegri li veru Di Maria jagħmel d-difensa fit-tim naħseb prepara l-logħba tajba, ħaqqu l-logħba lejn ħaqqu 7. Issa wara din logħba imisna d-derbi della Mole, id-derbi ta' Turin, nhar it-tlieta ġifieri millum għandna prattikament 4 ijiem biex nippreparaw għal din il-partita illi jekk iridu forsi nkomplu nittamaw ċansi żgħar biex nitlu f'xi kompetizzjoni Ewropea l-istaġun li ġej jeħtieġ li nirbħu akkosta kollox. Però dwar din il-logħba jkolli ċans inkellimkom jekk il-Bambin irid nhar l-erba' li ġejjin. Jiena min-naħa tiegħi m'għandi xejn xi nżid iktar għal-lejla, niġdied il-lejl tajjeb, ħbieb tiegħi, forza Juve u fino alla fine, saħħiet. Segwaċi tal-Kamra Sportiva, nsermilkom nkun qed nagħmel analiżi tal-partita li kellna kontra Real Madrid ġewwa Anfield taċ-Champions League it-telfa li ħafna supporters tal-Liverpool nimmaġina li diżappuntati u supporters rivali tagħna xebgħu jaqlawna u jitfgħuna l-botti fuq is-social media s-soltu jiena u anke wara telfa normali wieħed minn dawk tal-ewwel li nikkummenta fuq is-social media wkoll anke wara nkunu tlifna, però ir-Real Madrid huwa tim li dejjem iħallini speechless u ma nkunx naf x'ħanaqbad ngħid wara. Ġifieri l-bieraħ wara l-partita li għamilt fejn it-television u kif jgħidulna r-rivali tagħna Pipi u Sodda.
inna ma nerbħulhom ir-Real Madrid f'dil kompetizzjoni taċ-Champions League li tista' tgħid kważi nidħlu kull staġun fiha aħna l-kompetizzjoni taċ-Champions League għalkemm dis-sena ma jidhrux l-affarijiet jidhru li ħajintemmu ġifieri ma nemminx li ovvjament irridu nkunu realistiċi mhux ħanaddu għal-round li jmiss u nkompli ngħid nsemmi li kont qed ngħid inna ma nibqgħu minn 2009 Real Madrid fil-kompetizzjoni. L-affarijiet tal-Liverpool dis-sena fiċ-Champions League ħajibqgħu mhux qed ngħid li jiena ma nemminx fit-tim tiegħi ħassi jiena wieħed li nemmen sal-aħħar, però rridu nkunu realistiċi u nammettu s-supporters tal-Liverpool li ċ-Champions League waqfet il-bieraħ jiena qed nirrekordja l-għada tal-logħba biex tkunu tafu. Intemmet il-bieraħ wara li lajna Damdima u Farfruna u Pejpuna ir-Real Madrid bl-iskor ta' 5-2 ġewwa Anfield l-ikbar defeat l-ikbar telfa li kellhom il-Liverpool fiċ-Champions League dil-kompetizzjoni qatt ma tlifna b'dan l-iskor. Mhux għax minix ma nemminx fit-tim tiegħi, però ma nemminx li b'ġol Bernabeu ħanġibu r-riżultat u nkunu realistiċi. X'ħajjagħmel Klopp għal dik il-logħba ma nafx, imma qalbi maqtuwa żgur ir-Real Madrid huwa tim b'saħħtu ħafna, tim li meta jrid ir-Real Madrid meta jridu jirbħu ċ-Champions League bla dbatija ta' xejn. Ġifieri kif tafu Real Madrid huwa l-iktar klabb li rebaħ Champions League, 14 il-Champions League. Ma nieħu xejn bi kbir li jirbħu 15 il-Champions League f'dan l-istaġun ma' Ancelotti jippruvaw żgur u mhux forsi peress li Ancelotti qed jissemma wkoll ma' nazzjonal tal-Brażil, allura jipprova jitlaq bil-kbir. Ngħidu dwar il-logħba tal-bieraħ disappuntat ħafna għall-ewwel 20 minuta tista' tgħid bdejt nifraħ, gowl sabiħ ta' Darwin Núñez, assist ta' Salah, gowl ta' Salah baqa' jafas u fuq Courtois li meta żbalja Courtois għall-okkażjoni u Salah huwa l-iktar plejer li skorja għall-klabb tal-Liverpool fil-kompetizzjoni taċ-Champions League, ġifieri 2% positività mill-logħba tal-bieraħ Salah huwa l-iktar plejer li skorja fil-kompetizzjoni taċ-Champions League mill-plejers tal-istorja tal-Liverpool. Imma b'dawk l-affarijiet ovvjament il-Liverpool mhux ħajavvanzaw għall-istaġun li jmiss. Tilfu l-Liverpool il-bieraħ fejn kienet il-weakest link għamilta backdrop tiegħi għal dal-episodju ta' Mixzone. Dispjaċini ħafna li ġara ma stennejx li ikonna dan ir-riżultat meta konna nirpunta b'xejn qed nemmen. Ovvjament rġajna tlifna logħba l-Liverpool u ovvjament nerġgħu nibdew naraw is-supporters diżappuntati l-ewwel wara rbaħna żewġ logħbiet bħal dawk li kienu diffiċli fosthom id-derby ikun diffiċli dejjem m'għandux x'jaqsam fl-imma pożizzjoni jkunu derby tim tiegħek u Newcastle l-unika tim li aħna rbaħnilhom. Alright, jiena postjajt fuq il-grupp tiegħi Kopajt Kripto kif ukoll fuq il-wall tiegħi li issa m'għandniex ċans ovvja. Ma mhux li terġa' tibda twaħħal fi Klopp u għax Klopp il-problema u jagħmel substitutions żien, alright. Kien hemm forsi deċiżjoni mhux tajba ma li tibda tiddubita l-Klopp terġa' ta' supporter żgur mhux ħajħu post Jurgen Klopp. Imma insomma l-biera qed naraw hawnhekk id-diviża kienet orrur. Miċ-chances fil-fatt minn hemm ħadhom il-Real Madrid għalkemm kellna forsi xi żbalji fin-nofs ukoll, ġifieri nofs ma kienx xi wow laqat. Però d-diviża l-bieraħ kienet xejka ħafna u rajna li stiller bħal Virgil van Dijk ukoll kellhom logħba ħażina. Ellison żbalja l-bieraħ ukoll li żbalja għamel Courtois. Għamlu Ellison ukoll ġifieri tista' tgħidlek mhux minn ma nafx hekk il-kompetizzjoni bejniethom it-tnejn min għamel l-iktar żball kbir. Jiena ngħid l-iżball tal-goalkeeper tiegħi nara ġifieri ġabilhom 2-2. Vinicius Junior għamel l-ewwel gowl sabiħ ġifieri imma 2-2 ftit minuti qabel it-tieni ħaf qabel it-tieni taqsima
treġa beda jġelhom jemnu u aħna wkoll rikbitna l-pressure. Il-pressure Madrid ma kibritomx u baqgħu jafsu sal-aħħar. Il-bieraħ Stefan Bajcetic għalkemm kellu l-logħbiet tajbin dal-aħħar, il-bieraħ ma kienitx il-logħba tiegħu, kienet logħba kbira wisq għalih ukoll forsi kien dak il-midfielder li ta' ċertu okkażjonijiet lill-ġganti tal-Ewropa Real Madrid. Id-diviża l-bieraħ kollha kienet shaky, dawn ir-ratings li qed naraw trend 6 Joe Gomez 5.8, 5.9 Virgil van Dijk u 5.7 Andrew Robertson. Ħafna mis-supporters maqdru Joe Gomez, ħafna mis-supporters jgħidu li Joe Gomez mhux id-difensur ideali tal-Liverpool, okay. Jiena nippreferi Brahima Konate ma nistgħux nibqgħu maqdru li kull gowl naqlaw xi ħaġa Joe Gomez. Il-biera fil-verità ma kien hemmx tort ta' Joe Gomez il-ħin kollu, ġifieri żbalji wkoll dew minn ċertu plejers oħra. X'għoġobni l-bieraħ min-naħa tal-Liverpool biex niġbor naqa' pożittività. Ir-riżultat żgur ma xogħobni xejn, Darwin Nunes għamel gowl sabiħ kif qedtilkom qasam il-Salah. Darwin Nunes kien dak il-plejer li tiela u nieżel jgħin it-tim il-ħin kollu. Gakpo kellu aktar tackle successful mill-difensuri tal-Liverpool. Difensuri tal-Liverpool kellhom xi wieħed jew tnejn, Gakpo mill-attakk, min-naħa tal-attakk kellu 3. Plus hekk ukoll Salah il-bieraħ kellu iktar plejer li jagħmel interceptions waqt il-logħba minn kull plejer ieħor tal-Liverpool b'7 interceptions, jiġifieri jekk il-Gakpo kienet 3 interceptions, 3 tackles, Salah kien l-iktar wieħed u fil-fatt ir-rating ta' Salah kien ta' wieħed aktar minn 7.5 hekk minn isser żball. Jiena għal l-episodju ma tantx għandi xi ngħid, jiġri jgħaddi tal-istaġun, issa m'hemmx għażla oħra Liverpool li jitfgħu moħħhom fil-Premier League għax kif qedtilkom iċ-Champions League nistgħu naqtaw isna minna li ħanavvanzaw għall-istage li jmiss. Tibdewx isemmu li mirakli Istanbul ta' Borussia Dortmund, Barcelona ta' l-affarijiet dis-sena, l-affarijiet mhux se jiġru hekk. Meta konna b'tim aħjar u batejna xorta waħda ma' Real Madrid, jiġifieri timmaġinawx li ħajkun hemm xi tip ta' miraklu nsuha. Jiġifieri m'hemmx tagħmel il-Champions League nistgħu ninsuha u issa moħħhom irid ikun hemm il-Liverpool biex javvanzaw għall-istaġun li jmiss u jkun hemm post fiċ-Champions League biex forsi l-FSG ikunu jistgħu jinvestu f'plejers ta' kwalità għal Liverpool għax tajjeb ngħidu wkoll li l-FSG għadhom kemm qalu li klabb mhux għall-bejgħ u kull ma tifittxu investimenti, ġifieri min-naħa ta' financial situation kif ħafna mill-Liverpool supporters tal-Liverpool qed jittamaw li jkun hemm xi ħadd mill-Middle East jieħu l-klabb, jiena wieħed fosthom għax illum if you can't beat them join them u tinvesti. Irid ikollok owners li jinvestu fit-tim heavily, ġifieri, u alright forsi jista' jkun hemm dawk il-problemi bħal maqla u s-sitijak imma llum m'hemmx xi oħra. Jiġifieri l-FSG qalu li mhux ħajbjew qed ifittxu investituri oħra. Jista' jkun hemm qed jissemma tal-aħħar l-investituri Amerikani oħra qed jippruvaw jingħaqdu ma' FSG biex jieħdu parti share mill-klabb, imma l-mistoqsija tibqa' kemm il-persentaġġ ħajjieħdu l-investituri li ħajdħlu mal-klabb tal-Liverpool. Issa Klopp li rid jagħmel kull logħba li jinżel fil-ground tal-League tal-Premier League għax l-unika competition li fadlilna ġifieri irridu naqbdu u nerbħu kull logħba tal-League. No questions asked, inkella it-top 4 nistgħu ngħidulha bye bye ukoll u vera mbagħad ikun l-agħar staġun ta' Jurgen Klopp, mhux qed ngħid li ma rridux ikun hemm is-sena d-dieħla għax lilu rrid l-istaġun, imma ħajkun aktar diffiċli għalih biex ikonna skwadra ta' kwalità għax kif tafu llum il-ġurnata il-players jiġu miegħek inti tkun qed tieħu tipparteċipa f'kompetizzjonijiet kbar. Jiena llum nieqafaw nħalli l-kollegi tiegħi jkomplu jagħmlu l-analiżi tagħhom tal-partiti li kellna grazzi talli qed tkomplu segwu l-Mix Zone u l-Kamra Sportiva u nerġa' ngħidilkom bħas-soltu kif dejjem nagħlaq ovvjament nafu li sejrin staġun ħażin you never walk alone u never give up. Ejja nagħmlu moħħna fil-Premier League forsi dal-iżdaw jispiċċa b'xi ħaġa żgħira f'idejna li nkunu nistgħu nipparteċipaw fil-kompetizzjoni tal-kbira ta' Ewropa li hija importanti ħafna għall-klabb tal-Liverpool. Grazzi u tisliet lilkom.
Merbaħ bib tiegħi tal-Kamra Sportiva, Manchester United 2, Barcellona 1, hija tip ta' lejl, huwa tip ta' lejl li jkollok abti taqbad kanta is-samba. U għajnot meta tqis il-gows li skurjaw huma tal-United huma żewġ Brażiljani, Fred u Anthony, u huwa tip ta' lejl tas-samba, ġifieri kienet logħba li setat marret kull naħa, ġifieri fl-ewwel taqsima il-United li ħasduni kemm ma konniex effettivi, ġifieri lajna l-gow morna, ġifieri Barcellona kienu dominanti mhux bħala chances, imma ħadu kontroll totali tal-logħba minn dak it-tip tal-possess u ma bħallewx il-United jaħtlu fil-logħba. Naħseb il-penalty li ngħata lil Barcellona kien game changer hemmhekk fl-ewwel taqsima, ġifieri għax meta tqis il-bidu, United kellhom bidu tajjeb din il-logħba. Bidu li fil-bidu dejt nara ħafna pressing, dejt nara fatti l-ewwel 4 minuti minn is-sejjer żbaljat kien hemm ċans tajjeb ta' Bruno Fernandes li ġie 1-on-1 ma' Ter Stegen li fallih, u fl-ewwel minuti tal-partita kellek il-Barcellona li deru ħafna uncomfortable, forsi sakemm qed jiddraw l-atmosfera, il-United ħarġu kkargjati għall-logħba, u mbagħad kien hemm dik it-twist tal-penalti. Jiena naħseb illi hemmhekk Bruno Fernandes irriskja, però naħseb illi kien soft penalty ukoll meta tikkonsidra speċjalment x'ġara fin-New Camp il-ġimgħa ta' qabel meta Rashford ukoll kien hemm azzjoni li fiha seta' tkeċċa plejer tal-Barcellona u ma nagħta xejn. Jiġifieri dak il-ħin tinħasad, però irrelevanti mill-penalty, jiġifieri il-performance tal-United fl-ewwel taqsima kienet disappuntanti ħafna u ridna nagħmlu reazzjoni. Jiġifieri l-ar ħaġa li sta tagħmel toqgħod tgħid u għax il-penalty forsi ma kienx u toqgħod tgħid jekk nitilfu ħebx għax lajna il-penalty u għax ir-referees kontra l-United fl-Ewropa u daw il-ħafna skużi. Jiġifieri dik hija waħda option li sta tagħmel jew inkella tista' tażel id-direzzjoni l-oħra fejn teżżes snienek tgħid li fadal 45 minuta oħra, tiftakar li qed tilab home, ħadd attakka l-Stratford End u tagħti risposta. U l-unika ħaġa apparti li konna home u naf il-karattru tat-tim, kont naf li kolli hemm coach kapaċi u kont naf li jista' jirmedja bis-sostituzzjonijiet li jista' jagħmel u hekk għamel. Ġifieri naħseb l-ovju għamlu, ġifieri konna nafu kemm Wakehurst fl-ewwel taqsima ma kellu effett ta' xejn fil-logħba, ġifieri ma kien hemm l-ebda link-up fl-attakk, ġifieri bej Wakehurst, Bruno u Rashford, u infatti ma kenniex ċansi f'dik il-partita. Fl-ewwel taqsima ngħid ukoll nirringrazzjaw ukoll li konna li ma morniex ngħid xejn minn taħt ukoll, ġifieri għaliex għamel żball degejja wkoll hemmhekk u li kieku morna tngħid xejn minn taħt kienet tkun ħafna aktar diffiċli l-logħba, però nerġa' norbot ma' dak li kont qed ngħid qabel Ten Hag għamel is-sostituzzjonijiet illi kellu jagħmel. U dik id-differenza bejn Ten Hag u forsi suċċessuri ta' qablu bħal Solskjaer illi naħseb kien idum ħafna kultant ma jagħmel sostituzzjoni. Niftakar, eżempju, anke dak li kultant huwa ovvju. Ġifieri niftakar meta labna eżempju fil-Champions League kontra l-PSG, meta konna tlifna l-iskor ta' 2-1 f'Old Trafford, meta kienet qed tidher ċara daqs il-kristall kemm Fred kien jagħti riskja li jitkeċċa bil-mod li kien qed jilagħbu baqa' ħallih fil-pitch tal-aħħar sakemm tkeċċa u l-logħba nbidlet ta' taħt fuq. Ġifieri Erik Ten Hag hemmhekk għamel sostituzzjoni mill-ewwel u rmedja s-sitwazzjoni billi daħħal il-Anthony flok Wakehurst li kienet l-aħjar għażla bla dubju.
jiena bħala partitarju dak il-ħin kont qed naħseb ukoll li jinqala Fred u jidħol Sabitzer, ġifieri għad forsi għandna bżonn iktar naqra kreattività u imnalla ma semax minni, ġifieri għax Fred kellu logħba eċċellenti fit-tieni ħaf, jiena li għandih il-man of the match illum il-Fred, tant kemm kellu grinta fl-attakk, fil-gowl li jagħmel kien finish ta' Brażiljan, ma tantx naraw jagħmilhom daw it-tip ta' finishes, u kemm ħadem u kemm beża l-ballum u kemm kien ta' leader li sħabu, ġifieri jiena llum naħseb rajt l-aqwa partita li qatt rajt ta' Fred u meta tqis li qed nilagħbu kontra tim bħal Barcellona u l-pressjoni li kien taħtu t-tim. Imma xejn tim mimli b'karattru, tim immexxi minn manager eċċellenti, l-atmosfera rajnija f'Old Trafford kemm in-nies baqgħu jemnu fejn qatt ma qtajna qalbna, il-plejers li daħlu wkoll għamlu bħal Garnacho eżempju għamel differenza wkoll, Sancho kien ineffettiv fil-logħba fl-opinjoni tiegħi. U dija xi ħaġa li qegħdin notawha wkoll, qisu donnu meta jibda Sancho ma tantx ikollu l-effett li mixtieq, meta jibda Garnacho ma jkollux l-istess l-effett li mixtieq. Ishom it-tnejn li huma qegħdin ikunu aktar effettivi meta jeħtlu mill-bank li hija xi ħaġa li Erik ten Hag irid jara wkoll kif tiġi indirizzata u kif nistgħu noħorġu l-aħjar tagħhom ukoll anke meta jibdew. Kien hemm sostituzzjoni oħra fejn Dalot daħal flok Aaron Van Bissaka li kellu prestazzjoni wkoll limitata Van Bissaka u s-sostituzzjonijiet li saru kollha kienu jagħmlu sens. It-tieni taqsima, inkomplu fuq it-tieni taqsima, kien hemm ħafna ċansis ġifieri fejn anke niskurjaw anke t-tielet gow, però ma ninsewx ukoll li kien hemm mumenti fejn il-Barcellona setgħu skurjaw ukoll. Ġifieri ċans ta' Lewandowski fl-aħħar li kienet ħateqa f'qalbi hemmhekk, ġifieri kien hemm clearance tajba ħafna ta' Rafael Varane hemmhekk għax Lewandowski minn dak it-tip ta' pożizzjonijiet ma jfallix, però kien hemm Varane ukoll illi klirja fl-injury time u kien hemm ukoll iċ-ċans ta' Condé dak il-header li David De Gea patta tal-iżball li għamel fl-ewwel taqsima li ma swilniex qares u hemmhekk żamm it-tim fil-logħba. Apparti minn hekk nagħti wkoll mertu lil Casemiro li ma waqafx, ġifieri jien jogħġobni Casemiro għax huwa tip ta' plejer li ssibu kullum kien, mhux dak it-tip ta' plejer li huwa biss bħala holding midfielder u daqshekk, però huwa plejer li ssibu mal-pitch kollu u kemm jaħdem għat-tim, plejer li kapaċi gowl jagħmlu u huwa leader totali fit-tim. Bruno Fernandes ma naħsibx li kellu l-aħjar logħba li rajnih mal-United, speċjalment fl-ewwel taqsima li rajtu li kien moħli jiena mal-linja u hija xi ħaġa li fim kontra l-Leicester ta' ballun tajjeb ukoll minn dawk il-pożizzjonijiet, però naħseb illi Bruno Fernandes aħjar pożizzjoni tiegħu mhijiex mal-linja. Rigward il-xut li ta' lil-ħabib tagħna lil-ħabib tagħna li rrifjutana li ma ġiex magħna l-Olandiż. Hemmhekk forsi riskja ftit, però naħseb li kellu skop biex jipprova jqajjem l-atmosfera u lit-tim u naħseb għamilha bħala captain, però hija xi ħaġa naħseb li forsi min jikkritika li ma kienx ta' klassi li jagħmel, però dik issa nħalluha fidej Bruno Fernandes, però hija xi ħaġa li naħseb għamilha biskop li qajjem l-atmosfera, però seta' xi ħaġa li fl-opinjoni tiegħi seta' ġiet evitata wkoll.
Huwa riżultat issa li jkompli jibnilna sabiħ l-istaġun, ġifieri issa lajna wieħed mill-iktar timijiet favoriti li jolli din it-tazza l-Europa League, ma mhux qed ngħid li issa ġejna favoriti aħna, għax kull tim jista' faċilment jagħtik is-sorpriżi f'din il-kompetizzjoni u rridu nżommu saqajna mal-art. Nżommu saqajna mal-art u nħarsu l-qudiem għal dak li ġejna l-ħadd li għandna ċans issa fl-aħħar nerbħu l-ewwel tazza li ara kemm ilna biex nerbħu tazza issa, minn żmien Mourinho ma nieħdu tazza. Ġej żmien naħseb tajjeb li Newcastle kif nafu ħajkunu mingħajr il-goalkeeper influenti tagħhom Nick Pope u naraw ukoll jekk hux ħajlab Karius u x'prestazzjoni se jkollu. Jiena noqogħdu attenti wkoll kemm nagħmluha for granted li Karius bil-fors se jkollu logħba ħażina għaliex daw it-tip ta' logħbiet ma tridx wis biex ikun hemm is-sorpriżi. Jiġifieri ejja nirrispettaw li ħanilagħbu ma' tim ta' Newcastle m'għadhomx Newcastle li kienu ta' qabel u din rajnija l-sena fuq Trafford infatti meta ġejna draw ta' xejn b'xejn. Jiġifieri ejja nżommu saqajna mal-art speċjalment wara r-rebħa li kellna llejla kontra Barcellona. Issa immorru l-istess u nagħtu rispett li Newcastle u jekk nilagħbu l-logħba tagħna jiena nemmen illi nhar il-ħadd nerbħu l-ewwel tazza taħt Erik ten Hag ukoll. Ġejjin logħbiet ukoll kontra l-West Ham fl-FA Cup u mbagħad immorru Anfield kontra Liverpool li dawk ikollna ċans forsi nitkellmu naqra fuqha wkoll dik il-logħba iżjed tard. Però xejn, bħala partitarju, ovvjament I fear the worst fl-ewwel taqsima għaliex ħsibt li il-Barcellona bdejt narhom kienu wis dominanti f'team away u bdejt ngħid dak ix-xogħol kollu li għamilna ġewwa New Camp jaf jintilef, però konna lak li ma morniex ngħid xejn minn taħt hemmhekk, ġifieri fl-aħjar mument, ġifieri nagħliha fl-injury time kienet l-azzjoni mill-isbal ta' De Gea. Thankfully kien hemm id-difiża Casemiro hemmhekk illi defenda tajjeb ħafna u allura ma permettix il-Barcellona illi jiskurjaw it-tieni ballu u ġie mill-ewwel il-gow mbagħad fit-tieni taqsima ta' Fred li fetħilna l-orizzonti kollha sabiex inkunu nistgħu immorru nerbħu l-partita. Naħseb wara li skurjajna dak l-ewwel gowl ħafna spettaturi, ħafna segwaċi tal-logħba kienu jafu li issa l-qudiem taħt l-Stretford End naħseb il-United jekk kien ħajskurja tim kienu ħajħunu il-United. U hekk ġara u we are very proud to have restored the United pride in Europe. Jiena kontigli bħala partitarju diżappuntat ħafna meta niġu għall-lob ta' Champions League tal-Europa League li jisu kull darba li bdejna nsibu tim naqra jibes konna ninqalaw. Ġifieri jiena naħseb klabb bħal United xraqlu li jkollu notti, ġifieri l-jieli bħalma kellna l-lejla hekk jixraqilhom is-supporters, speċjalment meta tqis kemm fl-aħjar mumenti tal-klabb baqgħu wara għall-klabb u naħseb li kien ħaqna bħala partitarji li l-players u l-klabb u l-coach tawna lejla bħal dik. Ġifieri jiena nemmen lissa nerbaħna l-rispett ta' ħafna timijiet fl-Ewropa li taqla l-Barcellona, vera mhux il-Barcellona ta' qabel, però qegħdin daw ma ninsewx l-ewwel fl-Liga b'8 punti vantaġġ fuq Real Madrid u nafu Real Madrid x'massakru għamlu ġewwa Anfield. Ġifieri li tkun 8 punti l fuq Real Madrid titta tikrettu l-Barcellona. Ġifieri l-United għamlu achievement kbir li rnexxielhom jaqlaw lill-Barcellona. Meta taraw il-Polozz kont nara l-Barcellona favoriti u ftit kelli tama dak iż-żmien nistgħu ngħaddu. Iktar madda żmien iktar bdejt nittama għax bdejt nara fil-kapaċità li għandu il-coach Erik ten Hag. So, man of the match between probably ħanti Alfred kif diġà qed
U koll l-Anthony u koll l-Anthony kellu għax ma semmejtux. Skur jattini go l-Anthony u ta' risposta u koll kellu effett pozittiv ħafna ġifiri li daħalu minn flok Wakehurst u kien effettiv anka fil-go l-skur jattini go kif plejs jaħtajjeb u anka kien influenti ħafna fil-loba ġenerali fl-attakki tal-United. Ġifiri bħala players kien hemm Fred u Anthony li kienu they stole the limelight għax skurjaw, però ovvjament l-Erik Ten Hag ma tistax ukoll tinsa li kien il-moħħ ukoll wara din l-iskambju, ġifieri din l-iskambju bej fl-ewwel ħaf li kien ħaf ħażin komparat mat-tieni ħaf illi kien ħafna aħjar. Ġifieri Erik Ten Hag għal darbohra jieħu kważi man of the match ukoll, però kif diġà qed naħseb li bħala player jixtaqlu jieħodha Fred. Ejja minn hemm ħbieb, ejja neqgħu għaddejjin din il-vena pożittiva li għaddejjin nħallu l-ittimijiet l-oħra forsi qed jibdew jinkwetaw li jaf nerġgħu niġu l-United li qegħdin nerġgħu niġu l-United li forsi mhux ħanerġgħu forsi niġu kif konna taħt Ferguson, imma qegħdin on the right track u forsi min jaf boners ġodda biktar investimenti. Narġgħu niġu il-klabb dominanti fl-Ingilterra u anka fl-Ewropa. Nagħlaq dan il-video billi ngħid grazzi lill-plejers kollha illi tawna una notte da maġika. A great European night at Old Trafford. Glory, glory, Manchester United. Inter wieħed Porto xejn. Lura Malta wara 3 ijiem memorabbli ġewwa Milano fejn mhux tal-li tlaħaq lan tal-li kelli l-bonus ukoll li nara rebħa tal-Inter u li nara li l-plejer favorit tiegħi jiskurja il-gol ta' rebħa bi Grom illi deep down isu dal-aħħar ġematej kien hemm xi ħaġa qed tgħid li stabar għax Romelu se jpaxxik la titla' minan. U kif paxxini dak il-ballun kif rajtu dieħel miskin min kien ħdejja għax tista' timmaġinaw femni. Intom naħseb kulħadd tela jara logħba futbol ġieli t-tim favorit tiegħu u tistgħu timmaġinaw li tkunu kuntenti li żjed meta jiskurja l-plejer favorit tagħkom allura naħseb li tifhmuni il-vuċi ukoll tirrifletti dan kollu. Biss niġu biex nitkellmu ftit fuq din il-logħba. Logħba li fil-fema tiegħi l-Inter rebħu meritatament minkejja l-fatt illi anke l-Porto kellhom iċ-ċansijiet tagħhom inġib quddiem għajnejja dak it-triple save li ġabhom għana ħin minnhom
għandi d-dubji kbar kemm Handanovic kien iġibhom dawk, bir-rispett kollu lejh. Għalkemm din il-logħba komplet tikxef id-difetti li għandna l-Inter. Fejn fuq wara konna batuti, link-up bejn id-difiża u l-midfield ma kienx hemm. Biss il-ġoko di ripartenza li bdejna nagħmlu beda jaħdem u kif. Fil-fatt, appart il-gow ta' Romelu ġejna viċin xi darbtejn oħra, Barella minn barra l-kaxxa, Lautaro Martinez illi biftit tilaf ukoll ballun. Ukoll ta' min jirrimarka penalti ċar fuq Dzeko li għadna ma nistax nifhem sal-lum għalfejn dak il-kummedjant Purċin il-referi Serb ma taħx. Dak kien penalti ċar. Dzeko waqaf il-kaxxa. Kellek referi u linesman u ma tawx. Insomma, il-logħba ħadet indikazzjoni malli daħlu Lukaku Brozovic u anke wara li tkeċċa dak il-Purċinel Tottavio li ħaseb li qiegħed l-Istitut Kattoliku jagħmel xi teledram bir-rex li beda jagħmel. Porto li wkoll ippruvaw jipprovokawna fl-ewwel taqsima, anzi ġitna tajba li l-Lautaro ma mmuniħx wara l-protesti qawwija li beda jagħmel fit-tmiem l-ewwel taqsima. Biss jekk kelli ngħid min fil-fema tiegħi impressjonani l-iktar fil-pożittiv kien appuntu Barella, hard working, irsista ħafna u oġobni Mkhitaryan derajjien naħseb il wasal iż-żmien li jieħu ġixlo bid-break. Fil-ferma tiegħi anke s-silfat li deħel Brozovic rajni differenza meta daħal Brozo fil-ground ukoll. Biss ejja, ġibna rebħa għalkemm ġol Portugal tliet ġimgħat oħra se jkollna battalja, imma almenu għandna żewġ riżultati minn tlieta li nistgħu nġibu għal dan il-konfront. Oss ovvjament fadal tliet logħbiet importanti tal-kampjonat li rridu nibdew naħsbu għalihom. Nibdew minn nhar il-ħadd fin-nofsija meta rridu nerġgħu nżuru Bologna dak il-ground li tlifna il-kampjonat is-sena l-oħra u din id-darba jeħtieġ illi nieħdu 3 punti anki biex nagħtu risposta illi hemm bżonn il-kontinwità ħalli nżommu dak it-tieni post. Jiena għalissa naħseb illi kelli xi ngħid fuq din il-logħba memorabbli. Qedtu nagħlaq b'żewġ affarijiet, nirringrazzja l-ewwel nett lill-Inter Club Malta tal-biljetti li tawna f'post prominenti fis-Secondo Nello Rosso fejn kellna viżjoni tajba tal-logħba. U qabel ma nagħlaq il-programm ħassoltu nfakkarkom biex tidħlu fil-YouTube channels tagħna fejn hemmhekk ukoll hemm il-kontenut kollu qed noħorġu issa mill-ġimgħa d-dieħla wkoll inżidu x'issa ħajbda wkoll l-istaġun tal-Formula 1. Grazzi kbira tmur lill-sponsor tagħna Di Barbero, inħeġġixkom tużaw is-servizzi tiegħu il għaliex ukoll tkun qed tgħinu direttament lilna tal-Kamra Sportiva. L-appuntament li mismakom suppost ser ikun nhar il-ħadd. Se nipprova nagħmel l-nista biex wara Bologna Inter niġri l-hawnhekk fl-istudio sħalli nkun nista' nibgħatilkom il-post match reaction ta' dik il-logħba live. U mbagħad il-ħadd filgħaxija jkollna mix zone mal Kopajt Chris, anzi le it-tnejn ma' Kopajt Chris u ma' Clayton iċ-ċomba rigward il-logħbiet tagħhom. Ma' mbagħad dak il-ħambruh iżjed il-qudiem.
il-komplement tal-ġurnata tajba jew lejl tajjeb skont fiex inħassegu dan il-video. Sempre forza enter u niltaqgħu fil-videos li jmiss.